Għalkemm għal ħafna l-lezzjonijiet jibdew fil-jiem li ġejjin, mijiet sa studenti universitarji ma tilfux l-okkażjoni li jkunu fuq il-kampus fl-ewwel jum ta' attività fl-università. Fl-università li llum il-popolazzjoni tagħha tot daqs ta' raħal, stajna ninnutaw studenti ġodda jippruvaw jaqbdu tarf ta' fejn qiegħda l-fakultà tagħhom jew ta' fejn se jkollhom il-lezzjonijiet. Bħal kull bidu ġdid ieħor, dak fl-esperjenza edukattiva iġib miegħu xi ftit tal-biża'. Iżda wkoll eċitament u ħeġġa għas-suċċess. Fimni, kunaw 4 stands bħal Big Four eżempju relatati mal-kors tiegħi li jgħinuk biex kompli tisviluppa fil-karriera tiegħek wara darba tkun bad bikom, bħal Deloitte eżempju. Mbagħad ikunaw il-banek ukoll li tkun tista' tiftaħ accounts magħhom kollhom xi eċentivi. U anka 4 opportunitajiet oħra bħala safar u hekk li tkun tista' ssifer relatat dejjem mal-kors tiegħek. Qed nintaqgħu ma' uċuħ ġodda u tagħmel ħbieb ġodda wkoll. Attività tajba li studenti biex jilgħu mal-università, speċjalment dawk li ħajkunu jibdew l-ewwel sena, anke biex jkunu jidraw l-ambjent tal-università stessu. Min ikun għadu ġej fl-università importanti li jieħdu gostu u jibdew jidraw is-sistema. F'dik li tissejjaħ Freshers Week sibna għad kbir ta' stands imtelajn mill-laqdiet studenteski bilan li jgħinu lil daw kollha li qed jagħmlu l-ewwel pass tagħhom f'livell terzjarju u jippromovu l-attiviżmu fost l-istudenti. Nitgħallemu li nigradwa hopefully mill-kors li rrid li nieħu gostu. Xi ħaġa sabiħa li naħdem għaliha ħajti sħiħa. Ħaġa ġdida u jerġa' minn għawdex, so ħaġa totalment differenti.